Franċiż ġarrab ġrieħi serju għal li ħabat rasu ma' dajsa. L-inċident seħħ is-sibt filgħodu għal ħabta tas-sitta fil-bajja ta' San George f'San Ġiljan. Il-pulizija marru fuq il-post fejn minn investigazzjoni preliminari illi saret irriżulta li Franċiż ta' 24 sena ftit qabel kien allegatament ipprova jaqbes minn fuq dajsa għal ġol baħar meta dan ħabat rasu mal-imsemmija dajsa. Iż-żagħżugħ ittella l-art u ttieħed l-Isptar Mater Dei għal kura permezz ta' ambulanza fejn iżjed tard ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Jana Mikallef Staffraġ li ħatret inkjesta maġisterjali. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Għal-ħabta tas-sija u nofs tas-sibt filgħodu instema' ħoss qawwi mill-kamra tan-nar ta' San Giuseppe f'Ħalaxa. Ħossi kien ekkaġunat minn splużjoni ta' nar. Fuq il-post marru minnu fih membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li jagħmlu tfittxija intensiva fil-viċinanzi tal-Kamra tan-nar sabiex jaraw x'kien il-kaġun ta' dan in-nar u jekk kienx hemm xi nies involuti f'dan l-inċident. Fuq il-post marru wkoll membri tal-Explosive Ordnance Department tal-Forzi Armati sabiex ineħħu xi periklu li kien hemm minħabba l-esplussiv. Isseħħet ukoll ambulanza bħala prekawzjoni għal dak li jista' jinqala. Jidher li ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. Intant f'post fuq Facebook l-Għaqda Mużikali San Giuseppe Ħalaxa irringrazzjat lill korp tal-Pulizija, lill Forzi Armati u lill membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għall-intervent immedjat tagħhom.